Wina l-oħra ta' 6 Week Challenge hija Marija Laura Mifsud. Marija hija winner għas-sempliċi raġuni illi f'dawn is-6 ġimgħat apparti il-38 kilos mir-ritratti li rajna tagħha aħna bħala coaches ta' New Better Life rajna li Marija tista' tkun ta' eżempju mill-aqwa għalikom illi forsi qed taraw dan il-video qed tgħidu isma' jiena wkoll għandi bżonn li naqqas naħra xi ħaġa. Però ħalibdew minn hemmhekk Marija, ġielek tgħid isma' jiena għandi bżonn nagħmel xi ħaġa. Naħseb apparti id-dera li ovvjament tidher fajn kulħadd u hemm health-wise tibda taħseb isma' jekk titla' tarax żewġ solari biex noxol il-ħwejjeġ u tnejja sinjal li irrid nagħmel xi ħaġa. Naħseb dik kienet iddoq li qabbina kuljum xi nitla' nagħmel il-ħwejjeġ. Qed nifhem. U għalfejn għażilt li tibda is-6 Week Challenge, isu forsi għalfejn mort għaliha mhux għal xi programmi jew alternattivi. Naħseb 6 Week Challenge kienet qabbin xi ħaġa li hekk tagħmilha ħajnexxielek ħadd xi ħaġa apparti ħadd xi ħaġa inti personalment kemm tirqa' u kemm tidher aħjar ħadd jieħu l-flus lura. Jiġifieri dik kienet xi ħaġa li ħanibdew minn hemm u mbagħad inkomplu ovvjament bil-programmi. U inti Marija ħadd ir-riskju qed tisma' jiena ħadd ir-riskju illi jekk ħadd bis-serjetà. Eżatt. Naf illi jiena awtomatikament ikelli ċertu weight jew ċertu wages nista' nieħu anke l-flus lura. Tajjeb, però r-riskju ħadtu, ġifieri ma kellekx garanzija li inti ħadd tasal minn hawn jekk prosi għamilt fidek u wasal ta' riżultati. X'appell għandek għal dawk in-nies Marija li qed jaraw dal-video u li forsi qed itallgħu jinniżlu jibdew xi ħaġa u forsi qed jikkunsidraw ukoll jew is-6 Week Challenge jew xi programmi ieħor ta' New Better Life. X'tgħidilhom? Ara, ħanibdew minn New Better Life. Jien naħseb il-New Better Life vera meta tibda tiġi għall-exercises u għall-classes hawnhekk tħoss għall-ewwel darba b'żgħid dħalt u kif ħajnexxi li meta bdiet turi l-exercises bdejt ngħid kif ħajnexxi li nagħmilhom. Imma totalment ituk il-ħin tiegħek speċjalment tal-bidu jiġu juruk ħafna u jiġu ħdejn u jispjegawlek u mbagħad tibda tgħid mela li nexxi li nagħmel hekk mela darba oħra nipprova nżid xi ħaġa oħra. Jiena waħdi wkoll kont nitkellimha bejn infusi u anke il-coaches kienet tiġi ejja darba oħra dakinhar mort aħjar jew dakinhar u din tan-nofsija naħseb m'hawnx aħjar minnha. Kont ngħid ħaniġi nagħmel nofsija ninħeleb imma mbagħad tħossok tajb. U li kont nimmissja waħda kont nipprova niġi 3 darbiet 4 darbiet fil-ġimgħa. Li kont nimmissja waħda x'naf li ma nistax kont inħossha għax mhux tħossha għax ma ġejtx, tħossha il-ġisem jgħidlek isma' tagħmel nhar exercise. Meta għamilt l-exercise ħassejtni aħjar. Jiġifieri dik. M'għandi xejn għax nistaqsik għal bidek ta' kbira. U Marija bħala waħda mill-università għandi kont attenti ma nagħmilx inċekk bil-maqlub. Ħalli tolbok iżżomm ftit hemmhekk. Mela, naħseb dun xi ftit lura? Tajjeb hekk m'hawnx malek. Marija, ħanerġa' nifraħlek mill-ġdid. Ħanajlek prosit. Issa nittama' wkoll illi dawn is-6 ġimgħat ikunu l-ewwel 6 ġimgħat mill-bidla tiegħek ovvjament. Hemm l-ebda garanzija anzi fiċ-ċert li aħna mhux ħanżommu kollox dak li għamlu fis-6 ġimgħat. Ikun hemm bżonn illi nibqgħu nibnu dak li imma bdejt vera tajjeb u jawdura lek. Once li tibda mbagħad ir-rotta tibqa' ddum kif ngħid. Jekk il-bam minn. Prosit ta' sew, grazzi lejlek.